Merħba kulħadd, nirringrazzjakom li naqgħodtu magħna għal dit-tieni serje ta' Ripple. Biex nagħtu daqsxejn background għal forsi min għadu qed jingħaqad magħna l-ewwel darba. Ripple hija kollaborazzjoni bejn il-Malta Catholic Youth Network u l-KDZ Għawdex fejn flimkien xtaqna li jisun da żmien fejn ovvjament aktar limitati biex nagħmlu attivitajiet wiċċ in wiċċ. Xtaqna nużaw dal-ħin għal formazzjoni ta' dawk li jaħdmu maż-żgħażagħ u persuni li forsi jista' jinteressom is-suġġetti. L-ewwel session li għamilna fl-ewwel semester kienu fuq l-iskrittura, kien 4 sessions u din is-serje hija serje ta' żewġ laqgħat hija fuq il-ġimgħa mqazza. U llum għandna magħna l-Father Noel li se jkun qed jiddiskuti jitkellem magħna u jaqsam magħna il-passjoni skont San Mark u nitlu daqsxejn iktar fil-profond. Però qabel nibdew forsi nibdew b'mument ta' talb anke hekk narfu li qegħdin ngħixu fi żmien diffiċli ħafna, anke bl-affarijiet li ħarġu llum. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu Amen. Mulej Ġesu npoġġu dar il-ħin flimkien quddiemek tal-buk. Permezz ta' Father Noel inti twassal għandna messaġġ inti tixtieq tgħaddilna kull wieħed waħda minnha personali manka bħala Knisja ta' żminijiet diffiċli. Npoġġu quddiemek il-pajjiż, il-popli kollha tad-dinja li qed isofru bħalissa, speċjalment dawk li qegħdin l-isptar u tħossuhom waħedhom. Ġesu nofrulek dal-ħin, ħina nużawh b'mod taqli biex meta nkunu nistgħu nerġgħu nibdew niltaqgħu flimkien u maż-żgħażagħ li aħna naħdmu magħhom ikunu aktar preparati biex nitkellmu mhux biss naqsmu l-esperjenza ma nkunu knowledgeable dwar dak li qed ngħixu. Il-ħajja ta' fidi. Hekk Marija u mill-Knisja nitolbuk żommilna jdejna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlab għalina mitibbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Bl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Just nota qabel ma jibda Father Noel. Is-session ħad tkun rekordjata biex jekk forsi ikun hemm xi ħadd jixqiet fil-kamera, ovvjament mhux ħafna drabi minnhom x'ħadd idruma just in case li xallu l-microphone biżball jekk ma tkunx tixtiequ tfuqha. Mistoqsijiet se jsiru fl-aħħar tas-session wara li jitkellem Father Noel u ħajkunu fil-forma ta' chat, ġifieri tikbu l-mistoqsija fiċ-chat u naqrawhom as we go along biex ma jkollniex ħafna konfużjoni u nies jitkellmu fuq xulxin. Naħseb dawk li kellna ngħidulhom mhux hekk. All right, Father Noel ħalli fidejk mela issa. Tajjeb, lejla tajba lil kulħadd. Kif introduċejna flimkien ser nifqu ftit fuq il-Vanġelu skont San Mark. Mark huwa meqjus l-ewwel Vanġelu li nkiteb u li se nagħmlu flimkien hekk l-ewwel se nagħtu ħarsa qasira ġenerali għall-Vanġelu fis-sens biex inkunu hekk il-passjoni nistgħu ndaħluha f'kuntest titusa tal-Vanġelu kollu. U imbagħad neħtlu aktar fil-fond tal-passjoni, xi partijiet minnha u nifqu ftit aktar fuqhom. Din is-sena matul is-sena qed naqraw il-Vanġelu skont San Mark u anke Alla jrid f'ħadd il-Palm li ġej għalkemm ħankunu minn ġodjarna jinqara wkoll il-passjoni skont San Mark din is-sena. Interessanti li il-Vanġeli il-mod kif huma maqsumin diġà juruna xi ħaġa. Fis-sens li fil-Vanġeli hemm żbilanċ. Fil-Vanġeli kollha u b'mod speċjali fil-Vanġelu skont San Mark li huwa l-iqsar Vanġelu għaliex għandna ċank kbira tal-Vanġelu fuq ftit sat mill-ħajja ta' Ġesu. U imbagħad għandna prattikament nofs ieħor tal-Vanġelu jew ftit aktar fuq bewwiet ieħor forsi 3 snin ta' ħajja. Allura dan jurik illi l-spotlight tagħna jew l-spotlight li appuntu l-Evanġelisti xtaqu jixelu kienet fuq il-passjoni
tant illi hawn min iqis il-Vanġeli bħala rakkont tal-passjoni b'introduzzjoni twila, il-ħajja pubblika kollha ta' Ġesu. Il-Vanġelu ta' San Mark kif inhu maqsum b'wieħed ieħor. Nixtieqek nixxerja magħkom slide ħalli nkun nistgħu insegwu xi ftit aktar flimkien. Prattikament il-Vanġelu jibda b'din il-frażi, il-bidu tal-Evanġelju ta' Ġesu Kristu liben ta' Alla. Kelma oħra ta' Ġesu il-Messija liben ta' Alla. U din il-frażi tal-bidu prattikament taqsam il-Vanġelu f'liema sens illi l-ewwel parti tal-Vanġelu hija parti illi fija il-persuni kollha jippruvaw jiskopru minnu Ġesu. Id-domanda l-kbira li takkumpanja l-kulħadd hija dan Ġesu essaġġ minnu. U kulħadd jipprova jwieġeb għal din id-domanda. Sakemm fl-aħħar din il-parti, jiġifieri fit-8 kapitlu versi 27 sa 30, Ġesu stess jistaqsi lid-dixxipli tiegħu ma intom issa min tgħidu li jien. U jaqbes Pietru jgħid inti il-Messija. Inti il-Messija. U f'daqqa waħda jisu l-Vanġelu jilħaq climax, għax f'daqqa waħda xi ħadd għata tajjeb fuq minnu Ġesu. Mbagħad tibda t-tieni parti tal-Vanġelu. It-tieni parti tal-Vanġelu hija mixja li toħodna mill-Galilea lejn Ġerusalemm. U f'din il-parti tilħaq il-qofol tagħha fl-istqarrija illi jagħmel iċ-ċenturjun pagan taħt is-salib ta' Ġesu u jgħid dan kien tassew liben ta' Alla. Interessanti li din l-istqarrija ssir quddiem Ġesu illi huwa msallab. Quddiem bniedem imbiċċer u mejjed, iċ-ċenturjun jasal li jgħid dan hu liben ta' Alla. Allura jekk tinnotaw l-introduction tal-Vanġelu, il-bidu tal-Evanġelu ta' Ġesu Kristu liben ta' Alla, hija trattata fl-ewwel parti tal-Vanġelu sakemm naslu għall-climax Ġesu għall-Messija, u fit-tieni parti tal-Vanġelu sakemm naslu għall-climax Ġesu liben ta' Alla. Il-Vanġelu kontinwament fih, speċjalment forsi Mark, u mbagħad ovvjament isegwu s-sinottiċi l-oħrajn, għandna diversi nies illi sa mill-bidu jirrifjutaw lil Ġesu. U allura is-salib ta' Ġesu hija tema illi kontinwament toħroġ fil-Vanġelu. Is-salib huwa r-rifjut ta' Ġesu per eċċellenza. Allura li jiġri illi matul il-Vanġelu jibdew jirrifjutaw lil Ġesu l-oppożituri tiegħu, il-kapijiet u l-kittieba tal-Lut. Imma aħna u mexxin jirrifjutaw anke pereżempju tal-familja tiegħu għax ma jifhmuhx. F'Marki qawwija ħafna li il-familja tqis kważi li Ġesu huwa mxajtan għandu fih xitan jew ġennen mar minn moħħu. Imbagħad jirrifjutaw pereżempju n-nies ta' Nażaret. U anke mad-dixxipli għandu ftit diffikultà għaliex donnom mhumiex jifhmu, tant li Ġesu kemm il-darba jgħidulhom imma għadkom ma fimtux, għadkom ma fimtux. Hemm dan ir-ritornell ta' Ġesu li mhux mifhum jew inkella rrifjutat. Imma mbagħad b'mod qawwi it-tema tas-salib toħroġ billi it-tieni parti tal-Vanġelu wara l-istqarrija ta' Pietru li Ġesu huwa il-Messija, Ġesu jibda jħabbar 3 darbiet il-passjoni. Jgħid li l-Messija se jkun miċħud, għandu jbati, se joqtluh u fit-tielet jum iqum. U għal dawn it-tħabbirijiet, id-dixxipli tiegħu ma jaċċettawx, jopponu lil Ġesu. Tant illi fit-3 darbiet li huma id-dixxipli jew ma jifhmux, jew jifhmu ħażin lil Ġesu. Jew saħansitra jifhmu imma ma jaċċettawx dak li Ġesu qed jgħidilhom. Allura prattikament it-tieni parti tal-Vanġelu wara li qisu d-dixxipli fl-aħħar fehmu minnu Ġesu li huwa l-Messija,
li tkun il-Messija fl-Antik Testament kien ifisser ukoll li tkun liben ta' Alla. Ovvjament ma kienux qed jifhmu Alla li jsir bniedem inkarnat, imma kien hemm l-idea ta' il-Messija bħala għandu rapport speċjali ma' Alla ta' filjolanza, liben ta' Alla. Allura wara li id-disċipli jifhmu Ġesu min hu, issa tibda mixja ta' Ġesu. Infatti hemm ħafna fit-tieni parti tal-Vanġelu tema ta' triq, Ġesu qed jagħmel mixja huwa fit-triq. Jibdew triq biex jifhmu Ġesu x'kellu f'moħħu bil-kelma Messija. Fis-sens li jridu jifhmu ftit x'tip ta' Messija kellu f'moħħu Ġesu. U dawn iridu jifhmuha, imma mhux biss jifhmuha, imma jagħmluha tagħhom. It-triq li jażel Ġesu issir it-triq tagħhom ukoll. U hawnhekk għandhom biċċa xogħol kbira id-disċipli ta' Ġesu għaliex għandhom diffikultà biex jifhmu li l-Messija kellu jbati u jmut. Imma barra minn hekk irrid naċċetta wkoll li jien bħala disċipla ta' Ġesu irrid ukoll niċħat lili nnifsi, nerfa' salibi u nimxi wara Ġesu. Għalhekk din il-parti, tieni parti tal-Vanġelu hija kollha parti li taħodna bil-mod il-mod mixja ma' Ġesu sakemm bil-mod il-mod nilqew it-triq il-ġdida ta' Ġesu. Dik it-triq li tgħid li min irid ikun l-ewwel għandu jkun l-aħħar. Il-kbir huwa iż-żgħir. Dik it-triq li tgħid min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi jisiba. Allura nirrealizzaw isu l-iskop tal-Vanġelu x'kien. Nifhmu minnu Ġesu, imma mhux hekk biss, naċċettaw x'ifisser Ġesu b'dak li qed jgħid li ħajkun il-Messija li se jingħata, se jbati, jmut u jqum mill-imwiet. Ħaġa interessanti hija li l-aħħar episodju qabel id-dħul f'Ġerusalemm huwa l-episodju tal-fejqan ta' Bartimew l-Ama. U episodju interessanti immens għaliex huwa fih l-aħħar darba li tissemma it-triq. Infatti Bartimew il-Vanġelu jispiċċa u baqa' miexi warajh fit-triq. Jekk ikollna ħin fl-aħħar għall-aħħar tat-tok nifqu ftit fuq dan il-Vanġelu, għax hu Vanġelu li jenna nidħlu għall-aħħar ġimgħa ta' Ġesu. Imbagħad ukoll hemm l-aħħar episodju qabel il-Passjoni li huwa l-armla li tagħti kull ma kellha biex tgħix. Għaliex qed insemmi dawn iż-żewġ episodji? Għaliex l-ewwel wieħed qiegħed fl-aħħar tat-triq li twassal lejn Ġerusalemm, infatti jsir Ġeriko, l-aħħar tappa. U imbagħad il-ġrajja tal-armla hija l-aħħar ġrajja li tiġi rakkuntata fl-aħħar ġimgħa ta' Ġesu. U t-tnejn li huma jgħinuna nifhmu il-passjoni ta' Ġesu immensament. Bartimew għaliex li tara jfisser li timxi wara Ġesu fit-triq, u x'kien se jara Bartimew minn hawn ftit ieħor, kien se jara lil Ġesu imsallab. Allura l-Evanġelista qed jgħid li tara tassew li tara lil Ġesu imsallab. Imbagħad l-episodju għalija ma tħalli xejn, imma tafda totalment f'idejn Alla ħajjita. Hekk qed tgħid mulejjed nafda kompletament. Xena nistgħu nsibu aħjar minn din biex iddaħħalna fil-passjoni ta' Ġesu. Issa ħanidħlu ftit għat-tema għalhekk tal-passjoni. Jiena li ħanipprova nagħmel flimkien magħkom huwa li jekk dawl fuq ċerti mumenti tal-passjoni. Ġeneralment il-passjoni f'San Mark tinqasam fit-tnejn isu. L-ewwel parti għandna lil Ġesu qiegħed mad-dixxipli tiegħu. Għalkemm jissemmew ukoll Lut, kapijiet, eccetera. Imma primarjament Ġesu qiegħed mad-dixxipli tiegħu. Imbagħad għandna t-tieni parti tal-passjoni illi fiha prattikament id-dixxipli ma jeżistux, jisparixxu. Hija l-parti fejn Ġesu waħdu qiegħed jaffronta il-mewt tiegħu. U l-passjoni tibda bil-prologu tagħha, bl-introduzzjoni għalija. Jien diġà semmejt żewġ introduzzjonijiet, imma din hija l-introduzzjoni propja għall-Vanġelu. Jiġifieri l-ġrajja ta' meta Ġesu qiegħed f'Betanja u hemmhekk ikun hemm mara li tidliklu rasu.
b'nart ifuħ ħafna. U nixtieq nurikom hekk xi ħaġa li San Mark juża ħafna, teknika li San Mark juża ħafna fir-rakkont tal-passjoni tiegħu anke fil-Vanġelu. Prattikament insibu diversi episodji f'San Mark, f'dan il-każ fil-Passjoni, fejn ir-rakkonti jedhom dan il-mod jgħidulhom is-sandwich teknika, jisom sandwich. Għandek żewġ biċċtejn ħobs u fin-nofs xi ħaġa tikola bil-ħobs. Pratikament ikollok ġrajja A illi mbagħad terġa' nirreferu għalija A1 fuq in-naħa ta' wara u fin-nofs ikollok ġrajja. Ovvjament, l-idea hi li tan-nofs qed toħroġ għad-dawl xi ħaġa kbira, f'kuntrast mal-ġnub jew mat-truf. Ara f'dan il-każ, pereżempju, tad-dilka ta' Ġesu ġewwa Betanja. In-nofs għandna d-dilka ta' Ġesu f'Betanja. Imma mbagħad fit-truf għandna l-komplott kontra Ġesu. U fit-tarf ieħor għandna l-komplott kontra Ġesu li jkompli. Fil-bidu għandna l-qassisin il-kbar u l-kittiba illi qegħdin jitħabtu kif se jaqbdu lil Ġesu. U imbagħad A1 fl-aħħar għandna lil min lil Ġuda li jmur jiltaqa' ma' dawn il-kapijiet u jkompli l-komplott u jiftehmu kif se jinqabad Ġesu. Mela minn banda għandna żewġ episodji ta' nies jippruvaw jaħkmu lil Ġesu taħt idejhom bil-qerq, billi jkun hemm il-flus fin-nofs. U imbagħad bejniethom għandna din il-ġrajja sabiħa immens. Prattikament Ġesu qiegħed Betanja, qiegħed għand Xmun il-Lebrus, l-immaġni hija sabiħa immens. Ġesu telaq mit-Tempju ta' Ġerusalemm, qiegħed għand wieħed li huwa Lebrus, ovvjament li kien Lebrus aktar forsi fejn Ġesu stess. Imma l-idea kienet li fit-Tempju l-Lebrużi ma setgħux jidħlu, imma dan Ġesu jmur għandu. U tidħol mara għand dan il-Lebrus, din il-mara ma kienx mistiedna, ma nafux x'minhi, u għandha vażett tal-alabastru, jiġifieri anke l-vażett waħdu diġà jiswa ħafna flus għax tal-alabastru. U ġo fih żejt ifuħ ta' nard pur jiswa ħafna, jgħid l-Evanġelista. U din il-mara jiġifieri tiġi b'dan il-vażett jiswa jikkalkulaw dawk li kien hemm ġew stess għax jibdew igergru fuqha, jiswa daqs sena xogħol. Daqs sena xogħol. Din il-mara x'tagħmel tkisser il-vażett, tkissru il-vażett u tidlek bih tferru fuq ras Ġesu. Prattikament din il-mara qed tagħmel xena li fija taħli kollox, tagħti kollox, ma tikkalkula xejn. Allura qed nindunaw hekk din il-mara li tidħol fil-loġika ta' Ġesu. Din il-mara li għaliex hija introduzzjoni għall-passjoni, għax qed tagħmel ġest li jixbaħ lil ta' Ġesu. Din qed tkisser il-vażett ma tistax terda' tużah u qed tferra kollox u affarijiet prezzjużi fuq ras Ġesu. Qiegħda tuża l-loġika tal-gratwità, tal-abbundanza, tal-ħela. Tixbaħ ftit li din il-mara lil dik il-mara armla li tagħti kull ma kellha, kollox. U Ġesu jagħti spjega għal dan li qed tagħmel din il-mara, qed tgħid din il-mara għamlet xi ħaġa bi preparazzjoni għad-difna tiegħi. Għax fid-difna tiegħi, fil-mewt tiegħi jien x'ħan se nagħmel, se ningħata kompletament. Imma x'jiġri? Jiġri li n-nies ta' madwar Ġesu, id-dixxipli, n-nies l-oħra li hemm, ma jifhmux dan il-ġest u jikkritikawha u jifhimha biss Ġesu għax qed titkellem il-lingwaġġ tiegħu. Aħna nirraġunaw bil-lingwaġġ tal-kejl, ħanara kemm se naħli, ħanara kif jaqbilli. Infatti huma ma kienx jaqbel li forsi dawn jingħataw lill-foqra, eċetera, eċetera. Imma Ġesu totalment l-oppost. Il-kejl għalih ma jeżistix, imma jagħmel kollox b'abbundanza kbira, bil-ħela. Interessanti li Ġesu waqt li tisikkithom u jgħidilhom le din mara għamlet xi ħaġa kbira qed niftehmu jiena u nitkellmu l-istess lingwaġġ, jgħidilha
illi dak li għamlet se jibqa' jinfakkar għal dejjem kull fejn jixxandar il-Vanġelu. Dak li għamlet se jibqa' infakkar għal dejjem b'tifkira tagħha. Din il-kelma nixtieq li nifqu minuta fuq għax naħseb it rings a bell, fis-sens aħna fejn ngħidu għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ngħiduha fil-kliem tal-konsagrazzjoni veru, meta Ġesu fl-aħħar ikla jagħti kollox lilu nnifsu, ġismu u demmu, u jgħid għamlu dan b'tifkira tiegħi. U hawnhekk Ġesu jgħidha dan li għamlet din mara se jibqa' jixxandar dejjem b'tifkira tagħha. U min jiftakar fija jiftakar f'Ġesu, u min jiftakar f'Ġesu se jiftakar fija. Interessanti li huma ġesti bħal dawn li jibqgħu għal dejjem. Huma ġesti bħal dawn li ma jispiċċaw qatt. Il-ħaġa l-oħra interessanti hija li fil-Vanġelu ta' San Mark ma nsibux lil Ġesu jgħid għamlu dan b'tifkira tiegħi, dik ma jgħidix fil-Vanġelu. Għax qala issa, qala l din il-mara. Aħna ġeneralment naħsbu bil-kontra, Għandna ġeneralment f'ħajjitna inżommu għalina l-affarijiet biex nibqgħu ħajjin, to preserve ourselves. Aħna hekk nirraġunaw. Aħseb fik, irċievi biex tibqa' ħaj. Mentri Ġesu donnu l-loġika tiegħu hi għati biex tibqa' ħaj. Infatti huwa min jingħata li hu, infatti Ġesu huwa miet ingħata huwa il-ħaj dak li rxoxta. Ġesu stess jgħidilna min irid isalva ħajtu jitlifa. Min jagħtina l-kuraġġ nibdew nidħlu f'din il-loġika ta' Ġesu, jekk mhux jekk għamilna esperjenza ta' din l-imħabba ta' Ġesu, jekk iltqajna miegħu. Allura għandna dan il-ġest ta' din il-mara u fit-tarf tiegħu imbagħad jidħol Ġuda, wieħed mit-tnax. Illi jidħol b'loġika differenti, imur u jagħmel kuntratt, jipprova jagħmel bargain minn fuq Ġesu. Interessanti din il-kelma Ġuda wieħed mit-tnax. Għaliex għal Mark u għall-Evanġelisti l-oħrajn fina kollha kemm aħna hemm potenzjalment Ġuda. Hemm potenzjalment Ġuda. U waħda mill-kwistjonijiet ovvjament hija kwistjoni kbira għaliex Ġuda tradixxa lil Ġesu, inkitbu ħafna kodba fuq hekk, ma naħsibx li huwa l-post li neħtlu fuq dan l-affarijiet, imma l-kwistjoni tibqa' dejjem li jingħata l-flus. U fl-ittra ta' San Pawl lil Timotju fl-ewwel waħda hemm kelma qawwija ħafna, irreba l-flus il-għerq ta' kull ħażen. Irreba l-flus il-għerq ta' kull ħażen. U r-rapport tagħna mal-flus jikxef xi ftit ir-rapport tagħna mal-fidi. Għaliex il-fidi hija totalment differenti mir-reba, mill-pussess. Tant li missirijiet il-Knisja kienu jgħidu li l-veru atew, ċoj dak li ma jemminx falla huwa ir-rejb. Għaliex? Għax mhux jemmen fil-providenza tal-Alla li Alla hu missier li jieħu ħsieb u li jħobb. Allura għandna dawn iż-żewġ eżempji. Ġuda u l-kapijiet fuq fit-tarf li jiftehmu kontra Ġesu u din il-mara li tagħmel ġest fin-nofs sabiħ immens, totalment differenti. Wara din ix-xena għandna xena ta' tranzizzjoni fejn Ġesu u d-dixxipli jħejju l-ikla, interessanti li huma jippreparaw id-dixxipli qed jgħidu fejn ħammorru nlestulek lilek. Imma mbagħad jindunaw li Ġesu diġà ħasbilhom għal kollox, diġà lesta kollox hu. Qegħdin f'chapter, jiena semmejtilkom iċ-chapters, qegħdin f'chapter 14 aħna tal-Vanġelu ta' San Mark, insomma kienu miktubin, qegħdin miktubin. Jibdew jippreparaw l-ikla, jimmaġinaw li jippreparaw l-huma mentri fil-verità qed jippreparaw għalihom. Din interessanti nħossha l-ħajjitna ġaħna xi kultant naħsbu li aħna nagħmlu l-affarijiet għal Ġesu mentri fil-fatt hija kollha differenti u it's a one-way traffic, kollox favur tagħna mingħand Ġesu. U imbagħad tiġi l-aħħar ikla u nixtieq li ninnutaw xi ħaġa oħra flimkien. Għaliex mill-ġdid San Mark juża l-istess teknika li juża qabel. Prattikament innutaw l-ikla kif inhi
Ġesu jħabbar it-tradiment ta' Ġuda, qed iħabbar tradiment. Wara tradiment tiġi l-ikla u wara l-ikla Ġesu iħabbar iċ-ċaħda ta' Pietru u l-abbandun ta' kulħadd. Qed tinnutaw kif l-ewwel ġrajiet jikkorrispondu għat-tieni ġrajiet? Dejjem għandna komplott kontra Ġesu jew tradiment, jew ċaħda. U fin-nofs għandna żewġ tikliet. L-ewwel waħda f'Betanja, fejn Ġesu jiġi midluk, u t-tieni waħda fiċ-ċenaklu. Ix-xepp bejniethom huwa kbir, ċo għandna żewġ tikliet fihom qed jitkellmu mill-mewt ta' Ġesu it-tnejn li huma, fit-tnejn xi ħadd qed jagħti kollox. Ix-xepp bejniethom huwa kbir u jirriflettu lil xulxin. L-ikla tibda għalhekk bit-tħabbira ta' tradiment ta' Ġuda. Ġesu jgħid wieħed minnkom se jitradini. U hemm dik il-mistoqsija li jagħmel kulħadd li hija mistoqsija vera sabiħa u qawwija. Kulħadd jgħidu jaqgħu jien mulej, jaqgħu jien. Kun sabiħa li qudiem din il-mistoqsija ta' Ġesu, ngħid iva naħseb li jien jew jien kapaċi nkun dak illi nittradixxi lil Ġesu. Sabiħa ħafna illi fir-rakkont li hemm tal-istituzzjoni tal-Ewkaristija, tat-twaqqif tal-Ewkaristija fl-ewwel ittra lil Korintin, l-aktar ħaġa li tissemma l-fatt illi ma jingħadx illi Ġesu għamel l-ikla flejt jew hekk imma jissemma meta Ġesu ġie moti, meta Ġesu ġie tradut. Dak il-lejl li Ġesu ġie moti, ġie tradut u qabad il-ħobs, ratt il-ħajr, imbagħad qabad l-inbejt u tah. Hija sabiħa immens għax San Pawl qed jgħid dak illi qed jgħid San Mark imma bil-mod tiegħu differenti. Illi meta aħna qed nittradixxu lil Ġesu u aktar jingħata għalina f'dak il-lejl illi kien tradut. X'jagħmel Ġesu f'dak il-lejl li kien tradut u jaqbad il-ħobs, irod ħajr, jaqsam, inewwel u jgħid ħudu u kulu. Ir-reaction ta' Ġesu quddiem id-dnub tagħna li jirod ħajr lill-Alla għal dak li hu, jaqsam u jagħti. Imma ma jagħtix biss l-ikel xi ħaġa esterna għalih, diġà xi ħaġa kbira, kien jagħmilha l-missier din f'kull ikla li jgħid il-barka jaqsam u jinewwel lil uliedu. Ġesu ma jagħmel biċċa xogħol ikbar. Mhux biss jagħti l-ikel, imma jagħti lilu nnifsu bħala ikel. U mbagħad jaqbad il-kalċi. Jgħid ħal-kalċi f'idejh, ratti l-ħajr, newwilulhom u l-kol xorbu minnu. Interessanti din l-annotazzjoni li middera Ġesu jaqbad kalċi wieħed illi jagħtih lill-oħrajn minkejja li Ġesu jaf li kollha kemm huma se jwarbuh u jabbandunaw. Imma mhux hekk biss qed jgħidilhom billi qed tieħdu minn dan il-kalċi intom qed tidħlu qisu faqda intima ħafna miegħi. Ix-xorb mill-istess kalċi. Kellu din l-idea ta' kuntratt bejnietna, ta' rabta bejnietna li ma tinħalx. U allura Ġesu qed jgħid magħkom jiena rrid nidħol f'din ir-rabta, magħkom miegħek Ġuda, miegħek Pietru u magħkom kollha kemm intom. U mbagħad Ġesu jispjega u jgħid isma' dan il-kalċi huwa il-patt. Jgħid ċaru ton tassew dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għal ħafna. Ġesu jispjega bħalma kien jagħmel il-missier fl-ikla tal-Eid, jispjega l-tfal tiegħu x'kien ġara. U Ġesu qed jispjegalhom dan il-kalċi huwa il-kalċi tal-patt demmi. Meta wieħed ludi jisma' l-kelma patt għalih jisma' kollox. Għaliex tfisser ir-relazzjoni, ir-rabta biex niftehmu l-kuntratt, imma aktar minn hekk, ir-rabta ta' Alla magħna. Alla għażel jidħol f'kuntratt, f'patt magħna, u wieħed jiftakar mal-ewwel fil-ġraja tal-Eżodu
fejn taħt il-muntanja Sina Alla jagħmel patt mal-poplu tiegħu. U biex jagħmlu l-patt, biex kien jiġi firmat bid-demm, bit-traxxix tad-demm tal-annimali fuq il-poplu, il-kontraent number 1, u fuq l-artal li jissimbolizza lill-Alla. U kien il-mod biex ngħidu isma' aħna nkunu ta' xulxin, aħna ħanafdaw lil xulxin, aħna sejrin ngħixu għal xulxin. Ġesu issa x'inhu jgħid? Qed jgħid li din ir-rabta ma' Alla ħassir permezz tiegħi, permezz tad-demm tiegħi. Kelma oħra, jekk jien nixrob minn demmu, ċo jekk jien nilqa' l-imħabba ta' Ġesu fuq is-salib, jiena nintrabat ma' Alla, jiena nsir ħaġa waħda miegħu. Prattikament Ġesu qed jagħmel dak illi bidnub tkisser. ċo qed jaqgħad flimkien lili u lill-Alla. Qed jirranġa ma' xulxin ir-relazzjoni ta' bejnietna. Nixtieq nifqu daqsxejn fuq din il-ħaġa. Aħna kull bniedem fl-istorja bidnub tiegħu jikser il-patt, ċo ikisser ir-relazzjoni tiegħu ma' Alla. Kull dnub jibda b'suspett fuq Alla, ma ridekx tindaħalli, ħanagħmel jien, niddeċidi jien, ma jimpurtanix minnek u nagħmel xi ħaġa. Inwarbek, inweġġek, ma nagħtix kasek, nagħmel li rrid u li jidher li jien. Issa meta relazzjoni tinkiser, ejja nimmaġinaw ftit relazzjoni ta' żwieġ pereżempju. Jekk ejja ngħidu r-raġel qaliba lil martu, tradiha. Is-sitwazzjoni ta' żwieġ tagħhom min jista' jirranġa? Min jista' jirranġa? Tista' tirranġa il-mara dan il-każ jekk ġiet traduta hi, għalli ma raġuni. Dik ir-relazzjoni titranġa biss jekk ir-raġel jiddispjaċih, jindem, eċċetera. Imma tista' titranġa biss jekk il-mara taċċetta lil dak ir-raġel. Allura prattikament ir-relazzjoni tagħna ma' Alla, din relazzjoni miksura, aħna li bnijielu lill-Alla, min jista' jirranġa? Jien jew Alla? Jista' jirranġa Alla. ċo Alla li jrid jieħu fuqu id-dnub tiegħi, bħal dik il-mara f'dak il-każ li trid tieħu fuqha id-dnub ta' żewġha. Biss tista' tirranġa dik ir-relazzjoni, jew għajjin ngħidu hekk, se tagħmel il-balk tal-proċess ta' fejqan. Ir-relazzjoni titranġa meta parti tagħżel li tieħu fuqha d-djufija tal-ieħor. B'hekk biss tista' titranġa dik ir-relazzjoni. U bl-istess mod Alla l-imbierek qed jirranġa r-relazzjoni miksura ta' bejnietna għax hekk bil-forsi irid jitabba bin-nuqqas tal-ieħor. Tajjeb, u dan id-demm Ġesu jgħid huwa mxerred għal ħafna, huwa mxerred għal kulħadd. Għalija, għalik u għal kulħadd. Fl-Ittri ta' San Pawl din l-idea li toħroġ hawnhekk narawha meta pereżempju fil-kapitlu 5 tal-Ittra lir-Rumani San Pawl jgħid mela meta aħna konna bla saħħa Kristu meta wasal iż-żmien miet għal ħżina. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina aħna li konna għadna midin bejn. L-ideal Rumanu Grieg kien hemm l-ideal kbir li tmut għal ħbibek, Ġesu qed imur lilin minn hekk, qed imut għall-edewwa. Qed imut għall-edewwa tiegħu. Imbagħad prattikament li jiġri li kif semmejna l-ewwel wara l-ikla Ġesu iħabbar iċ-ċaħda ta' Pietru u il-fatt li kulħadd sejjer jinfixel. Ġesu jgħidilhom li quddiem l-iskandlu tas-salib huma ser jaqgħu. Kelma skandlu tfisser propju hekk. Ġebla li twaqqek intu miexi fit-triq. Huma se jinfixlu. Huma se jaqgħu. Imma fl-istess ħin Ġesu jagħmlilhom kuraġġ għax jgħidilhom f'vers 28 tal-kapitlu 14 illi wara li nqum mill-mewt immur il-Galilija qabilkom. Jammaġni sabiħ ammens, daqs li kieku Ġesu xi mod diġà aċċetta fih il-fatt li se nitilqu u li jixtieq jibda mill-ġdid.
Imbagħad ta' fuq l-ġrajja u d-dialogu bejn Pietru u Ġesu, prattikament Pietru jibda jinsisti li jekk jitfixkel kulħadd jien ma nitfixkielx. Huwa l-atteġġament l-aktar żbaljat quddiem Ġesu. ċoe li jien nidħol quddiem Ġesu mingħajr għarfien tad-djufija u l-infedeltà tiegħi. L-eżempju oppost li ma nsibuhx fil-Vanġelu ta' San Mark, ma nsibuh f'dak ta' Luqa, huwa tal-ħallil it-tajjeb, huwa l-oppost kompletament. X'jagħmel dak li nsejħulu l-ħallil it-tajjeb? Kull ma jagħmel jammetti dnubu, jgħid tagħna tiegħi hija ġusta tassew il-kundanna, imma dan ma għamel xejn ħażin. Mulej ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Pietru ma jarafx id-djufija tiegħu. U din il-ħaġa barra illi ġallu jgħix mhux fir-realtà tiegħu, ġallu jgħix moħħu fi sħab, imma twassal biex ikollu relazzjoni anke żbaljata mal-oħrajn. Għaliex hu qed jagħmel ġudizzju fuq l-oħrajn, x'inhu jgħid? Jekk jitilqek kulħadd jien ma nitilqekx, jekk jiġdek kulħadd jien ma niġdekx qed jgħid dawn kapaċi jkunu diżastru ma jien le. F'dan il-mument, fil-mument li jien ma narafx id-djufija tiegħi. Jiena mhux biss nikser ir-relazzjoni ma' Ġesu, u qed ngħidu Ġesu inti ma tista' tagħmilli xejn ta' x'in tajjeb diġà. Ma tistax tħobbni għax jiena ta' min iħobbni diġà. Mhux biss nikser ir-relazzjoni ma' Ġesu, ma nikser ir-relazzjoni mal-oħrajn. Pietru imbagħad se jikser ir-relazzjoni ma' Ġesu, se jiġħdu totalment. Il-ħaġa sabiħa li hu mbagħad Pietru il-pass jagħmlu imma ċoe dan kollu iċ-ċaħda tiegħu se jwassal biex Pietru jaraf min tassew hu. U ħajħalli lil Ġesu fl-aħħar iħobbu fid-djufija tiegħu. Din il-ħaġa donnu Ġuda ma jagħmilix, għax donnu Ġuda jmur jitgħallaq fis-sens iħares biss lejn dak li jagħmel u ma jħares lejn Ġesu u l-ħarsa kollha mħabba tiegħu. ċoe Ġuda jidħol f'dak is-sense of guilt illi mhux is-sense of guilt nisrani. Aħna spiss nitkellmu aktar mis-sens ta' dnub, jiġifieri nara fid-djufija tiegħi imma ma nwaqqafx il-ħarsa tiegħi hemmhekk imma il-ħarsa tiegħi nitfaħħa fuq Ġesu l-imħabba tiegħu li teħles u li jissalva. Tant illi fit-tieni tra l-Korintin San Pawl jgħid u jitkellem ma' Ġesu fuq id-djufija tiegħu, iżda hu weġibni biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debulizzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tagħmmar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxaq bid-debulizzi tiegħi, bit-tajjej, blaks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq minħabba Kristu, għax meta nkun dgħajjef, inkun qawwi. Ix-xena tispiċċa billi imorru fil-ġnien ta' Żebbuġ. Se nippruvaw hekk nifqu ftit żejra issa fuq il-ġnien ta' Żebbuġ u mbagħad ngħaddu għaċ-ċaħda ta' Pietru u t-tislib. Naqbżu totalment il-ġrajja tal-Ġesu quddiem Pilatu. Kelma żejra fuq il-ġrajja tal-Ġetsemani f'Kapitlu 14. F'din ix-xena prattikament kollha mimlija affarijiet li jsiru 3 darbiet. L-ewwel hemm 3 dixxipli li Ġesu jistedinhom jimxu aktar miegħu. Imbagħad hemm Ġesu li qal 3 darbiet imur jitlob il-mument tal-aktar diffiċli għalih. U għal 3 darbiet Ġesu jmur jiċċekkja fuq l-apostli tiegħu u jsibhom għal 3 darbiet reqdin. Dan wara li Ġesu kien stedinhom jisru jitolbu miegħu. Ħanaraw ftit dan il-quotes flimkien. Qabel xejn din il-quote minn kapitlu 13 l-aħħar diskors ta' Ġesu qabel tibda l-passjoni. Jgħid hekk, mela issru għax ma tafux meta jiġi sit id-dar, jekk hux fil-għaxija, jew f'nofs il-lejl, jew x'in jidden is-serduk, jew inkella mas-sebħ li ma jmurx jiġi għall-arrida u jsibkom reqdin. U dan li qed ngħid lilkom qed ngħidu għal kulħadd. Isru. Għal Ġesu is-sara, ċoe li jien ma norqodx fl-aspetti kollha tagħha hija xi ħaġa mid-dera fundamentali. Issa nitkellmu ftit aktar żgħira fuqha.
X'jiġri fil-ġnien taż-żebbuġ? Fil-ġnien taż-żebbuġ Ġesu jidħol fl-agonija tiegħu, agonija kbira. Il-verbi li juża u l-aġġettivi li juża San Mark huma qawwija ħafna ta' biża' enormi ta' Ġesu. L-idea tal-biża' hi meta tkun x'imkien tara ġebla kbira taqa' fuqek ġejja lik u inti tant tibża li tiblokkja, li ma tafx se tagħmel. Tiblokkja, tant kemm kbira dan li ġej fuqek. Dwejja kbar, l-immaġni hija ta' Ġesu li jinxteħed fl-art, din xi ħaġa li nsibuha f'Mark biss. F'Mark u Mattew wara fluq hemm Ġesu qed għall-kubtejħ, imma jinxteħed għal tulu fl-art. Ġesu għaddej minn mument ta' agonija kbira, ta' taqtija kbira, ta' dwejja, ta' biża'. Ġesu li jidħol propju fil-lejl ta' kull bniedem, U jitlob Ġesu sabiex titwarrab minnu dik is-sija. Interessanti li Ġesu jitloba din li titwarrab minnu dik is-sija. Ir-riferiment huwa għal meta fl-Eżodu l-anġlu tal-mewt imur jgħaddi mid-djar u jaqbes iwarrab id-djar tal-Lut. Ġesu qed jitlob l-istess ħaġa li titwarrab minnu dik iż-żija. L-anġlu tal-mewt jaqbżu u jgħaddi x'imkien ieħor. Jgħid Ġesu, Missier, Abba, Missier, kollox jista' jkun għalik. Biet minni dan il-kalċi. Mattew idaħħal jagħmel aktar jisu hekk, pulita, aktar edukata, jekk trid, biet minni dan il-kalċi. Mark le, Mark huwa l-evanġelista tal-affarijiet ċari ħafna, mal-ewwel qawwi immens, anke kif iġib jipportrejja lid-dixxipli. Imma jgħidu biet minni dan il-kalċi, it-talba tat-tifel quddiem missieru. Imma mbagħad ikompli iżda mhux l-irrid jien imma li trid int. Kemm sabiħa din ir-referenza, Ġesu qed fi ġnien li nistgħu nqabluh ma' ġnien ieħor, il-ġnien tal-bidu, il-ġnien tal-Eden. Qegħdin f'sitwazzjoni totalment differenti, Ġesu qed f'sitwazzjoni ta' agonija, ta' dlam, ta' biża', Adam u Eva kienu f'sitwazzjoni ħafna u ħafna isbaħ. Adam, il-bniedem, jiena u int edna le lill-Alla, irrid dak li rrid jien, imma fil-ġnien ieħor, f'sitwazzjoni tal-waħx, fid-dlam tal-abbandun, Ġesu jgħid mhux li rrid jien imma li trid int. F'daqqa waħda għandna Ġesu li qed jgħid biet minni dan il-kalċi imma mbagħad mhux li rrid jien imma li trid int. U hemmhekk isseħħ is-salvazzjoni tagħna, tinqaleb id-dinja ta' taħt fuq. Għadni niftakar darba kont qed nisma' l-Patri Marcello Ghirlando jitkellem jirrakkonta eżorċiżmu li kellu. U jitkellem talab li x-xitan jgħidlu ismu, għejdli jismek, huwa mument importanti ħafna. U dan l-ispirtu ħażin l-Patri Marcello wieġbu ismi hu jien dak li nagħmel l-irrid. Jien dak li nagħmel l-irrid. Ġesu huwa fin-naħa l-oħra totalment. Mhux li rrid jien imma li trid int. Nixtieq hemm dawn il-quotes għaliex dan li Ġesu qed jgħid Abba Missier, San Pawl jallimna u jurina illi fil-fond tal-qalb tagħna aħna hemm ħieġa minn qalbna l-istess sajta ta' Ġesu. Meta aħna rċivejna l-ispirtu tal-mulej, rċivejna fina l-ispirtu li jgħid Abba Missier. Fil-Galatin, għax intom uliet Alla bat l-ispirtu ta' ibnu f'qalbna jgħid Abba Missier. Mbagħad f'chapter 8 tar-Rumani, għax intom ma rċivejtux l-ispirtu li jwassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma rċivejtu l-ispirtu li jagħmel minnkom uliet adottivi. U li biha aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Dan l-ispirtu jixed flimkien ma' l-ispirtu tagħna li aħna uliet Alla. Għaliex ninsisti fuq dan, għaliex aħna meta
inqisu lil Alla bħala missier u nafdawh, ma nkunux qed nagħmlu qisu xi forzatura fuqna, ma nkunux qed nagħmlu xi abbuż fuqna, imma sempliċement ikun qed joħroġ minna dak li l-aktar nixtiequ, dak li hemm jgħajjad fil-fond tal-qalb tagħna. Hemmhekk inkunu tassew aħna f'dak il-mument meta nafdaw lill-missier. Il-Ġetsemani jkompli billi Ġesu isibhom reqdin darba, darbtejn, tlieta, hekk id-djufija tagħna quddiem il-mumenti ta' dbatija, id-djufija tagħna quddiem ċerti sitwazzjonijiet. Ġesu jistedinna nnisru, torqdux, għajnejkom miftuħa. Il-Testament il-ġdid ġieli jsemmi l-kelma wkoll tkunux fis-sakra, tkunux xurbana. Għaliex hemm bżonn inkunu mqajma x'jeżisti t-tiġrib. Isru biex ma taqgħux fit-tiġrib, ċoj jeżisti min irid joħodni barra t-triq, min irid iwaqqani, min irid iwassalni biex naħbad ġo ħajt. Allura għajnejna miftuħa. Kemm inħoss li huwa importanti dan din it-tema pereżempju maż-żgħażagħ u mal-adolescenti tagħna. Bajnejja miftuħa, min ixrieqet jew xurban. Mbagħad wara l-Ġetsemani jiġi l-arrest ta' Ġesu, it-tradiment ta' Ġuda, illi hekk mhux se naqbżuh. Interessanti li wara t-tradiment ta' Ġuda jiġi jibus il-Ġesu, jarrestaw lil Ġesu. Imbagħad naqraw fil-vers 50 ta' chapter 14, imbagħad id-dixxipli tiegħu kollha telquh u ħarbu. Kollha telquh u ħarbu. L-ebda wieħed ma baqa. U imbagħad jibda il-proċess ta' Ġesu. Nifqu ftit żgħira fuqu. Il-proċess ta' Ġesu quddiem is-Sinedriju, il-qorti tal-Lut. U hawnhekk ukoll naraw sistema l-istess bħal tal-ewwel, din it-teknika sandwich. F'liema sens. Jibda Pietru li qiegħed miexi wara Ġesu mill-bogħod, imma qiegħed fil-palazz tal-Qassis il-Kbir. Imbagħad fin-nofs għandna l-Ġesu quddiem is-Sinedriju u fl-aħħar jerġa' Pietru fil-palazz fejn isir l-interrogatorju lilu u Pietru jiġħad totalment li jaf lil Ġesu. Jiġifieri prattikament il-proċess ta' Ġesu quddiem is-Sinedriju u l-proċess ta' Pietru mexxi fl-istess ħin simultaneously. It-tnejn li huma. F'dan il-proċess hemm dialogu bejn Ġesu u l-Qassis il-Kbir li huwa interessanti immens. Għaliex f'dan il-mument huwa l-uniku mument fil-Vanġelu fejn Ġesu jistqar li huwa u stess qed jistqar li huwa il-Messija l-iben ta' Alla. Infatti l-Qassis il-Kbir isaqsi direttament ilu inti l-Messija bin l-imbirek? U Ġesu jgħid jiena hu. Interessanti li Ġesu issa biss jgħidha din il-kelma hu f'dan il-mument biss. Ġesu qed jgħid jiena hu, jiena Alla fil-mument illi kien tradut, arrestat, kalunjat u imżeblaħ. Ġesu qed jgħid Alla huwa dan. Fi proċess wieħed irid jasal għall-verità. Din hija l-verità skandaluża ta' Alla. Jiena hu l-arrestat u l-kalunjat. Jiena hu. Hija xi ħaġa li hija paradoss kbir, skandaluża immens. Skandaluża immens. U x'in jgħid din il-ħaġa, il-Qassis il-Kbir x'jagħmel iċarrat ħwejġu minħabba d-dawwa. Imma dan il-ġest huwa ġest interessanti immens għaliex jekk Qassis il-Kbir kien iċarrat ħwejġu, dak kien ifisser li dak m'għadux Qassis il-Kbir. Dak m'għadux qisu il-medjatur bejn Alla u l-bniedem. F'kelma oħra x'inhu jgħid l-Evanġelista? Issa l-Qassis il-Kbir dak li se jaqgħadni u jurini lil Alla huwa Ġesu. Fuq barra qed isir il-proċess lil Pietru. Interessanti li Pietru jgħid li Ġesu ma jafux, m'għandux x'jaqsam miegħu. U forsi jekk hu tassew veru li ma kellux x'jaqsam miegħu, veru li ma kienx jafu.
Għax Pietru ma kellux f'moħħu lill-Alla b'dan il-mod. Lill-Alla li jħalli l-min jarrestaħ, jikkalunjah, jiżebilħu. Kellu f'moħħu Alla ieħor li kien ilu jissara miegħu għal ħafna chapters f'Mark, ridu differenti, li ma jkun qatt li jaqbduk, ma jkun qatt li joqtluk. Imma f'dan il-proċess toħroġ il-verità. Dan huwa Ġesu u dan huwa Pietru, illi Ġesu ma jafux, għax hekk kien fil-verità, ma jafux. U nixtieq li nifqu ftit flimkien fl-aħħar parti fuq it-tislib ta' Ġesu. Ġesu fuq is-salib. Ħanifqu fuq xi mumenti żgħar Ġesu fuq is-salib, b'aċċenn partikulari għal Mark. Fuq is-salib x'jiġri prattikament? Is-salib jiġri li kulħadd mill-ġdid 3 kategoriji ta' nies, 3 kategoriji. Nittama li xi ftit qed tgħaddi l-idea ta' kemm San Mark kien awtur raffinat immens. 3 kategoriji ta' nies kollha kemm huma imaqdru lil Ġesu kollha. In-nies kulħadd, imbagħad il-qassisin il-kbar u l-kittieba, u imbagħad dawk imsalbin miegħu. Kollha. Il-kwistjoni kollha x'inhi? Hija din, kulħadd jgħidu l-istess ħaġa. Salva oħrajn dan lilu nnifsu ma jistax isalva. Ħajjinżel issa l-Messija s-Sultan ta' Iżrael minn fuq is-salib biex aħna naraw u nemmnu. Biex aħna naraw u nemmnu. Lilu nnifsu ma jistax isalva. U din il-mistoqsija naħseb nistgħu nagħmluha lilna stess. Ġesu ma setax isalva lilu nnifsu. Wara nistgħu ngħidu ekku ma setax. Imma għaliex ma setax? Għax Ġesu għamel lilu nnifsu don sħiħ. ċoħe jew se jagħti kollox, jew Ġesu ma jafx mod ieħor. U għalhekk jekk se jagħti kollox kull ma hu, Ġesu jeskludi s-salvazzjoni tiegħu. Interessanti immens illi meta fit-trasfigurazzjoni Alla jgħid għal Ġesu dan hu ibni l-Ażiż, dik il-kelma Ażiż mal-ewwel wieħed kien jirreferi għal Iżak, l-Ażiż ta' Abraham hekk imsejjaħ, l-Ażiż. Interess u kien iben waħdini, Iżak ta' Abraham, u hemm dik il-ġraja meta Iżak Abraham imur b'Iżak ħalli joffrih fuq il-muntanja, u xin ikun se joqtlu biex joffrih lill-Alla, Alla jwaqfu u ma jħallihx lill-ibnu l-Ażiż, Iżak. Issa lil dan l-iben l-Ażiż Alla jħallih jew iħallina noqtluh. Iħallina noqtluh. ċo Alla jisalva lill-Iżak imma ma jsalvax lill-ibnu għax jagħtini litteralment kollox. Imma l-għajta jekk inti l-Messija, jekk inti s-Sultan f'kelma oħra, jew jekk inti iben, inti tittifranka d-dbatija, inti tittinżel minn fuq is-salib. Infatti aħna kontinwament hekk nistennew, u anke minn Alla, hekk nistennew, illi tiffranka ilna din, illi tirranġa l-affarijiet b'mod differenti. Imma interessanti li jekk Ġesu jinżel ikun falla, il-ħażen ikun rebaħ u aħna nitilfu kollox. Għaliex? Għax li kieku Ġesu f'dan il-punt jinżel ikun ifisser li Alla lilna tawulna sa ċertu punt. Immaġinaw li kieku Alla jgħid nisma' ara ħallejtkom ma tifhmuhx, ħallejtkom twarbuh, ħallejtkom tikkundannaw, ħallejtkom issalbuh, immissa żbien daqshekk. ċo hemm punt li ma tistgħux taqbżuh, sa hawn u daqshekk. Imma li Alla ma jgħidx sawnu daqshekk, imma kollox jagħti. U li kieku Ġesu jinżelu ikun faithful lejn il-Missier u lejna ikun faithful biss sa ċertu punt. Għax kif ħajkun faithful lejja lejn il-bniedem jekk ma jgħaddejx ukoll mill-mument tal-mewt tiegħi u tiegħek. Imma Ġesu jibqa' fuq is-salib. Jibqa' xil-Missier tawulna totalment. U għaliex Ġesu hu faithful totalment għalina
u għall-missier, anke sas-salib. It-tislib kienet xi ħaġa terribbli. U kienet meqjusa bħala is-saħħa tal-bnedmin u ta' Alla. ċo misħut fil-Bibja hemm min ikun imdendel mal-għewda. Għaliex inhu misħut? Għaliex is-salib kien meqjus bħala li inti qiegħed bejn sema u art. X'jiġifieri? Int la jriduk il-bnedmin u lanqas iridek Alla, ma jridek ħadd. Għalhekk imdendel mal-għewda la fl-art u lanqas fis-sema. U din hija xi ħaġa terribbli. U Ġesu jgħaddi minn din l-esperjenza tal-abbandun tal-bniedem imma wkoll tal-abbandun ta' Alla. Infatti hemm dik l-għajta skandaluża, tista' tidher skandaluża, Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Għaliex jista' jkollha s-sens ta' li x'in ir-raġuni għaliex tlaqtni imma wkoll x'inhu l-goal, il-għala, fejn trid twassalni. Imma l-problema x'inhi għaliex, il-problema hi li tlaqtni tibqa' dejjem din. U mbagħad jerġa' Mark, isemmi Mark biss jagħmilha, illi fil-mument tal-mewt imbagħad jgħid Ġesu, qegħdin f'chapter 15, verse 37, Ġesu jgħid Alla tiegħi għaliex tlaqtni kif qed taraw fuq l-iskrin, imma Ġesu fl-aħħar għajta kbira u rat ruħu. Din l-għajta kbira mingħajr kliem tal-aħħar jiktibha biss San Mark. Aħna xi kultant nippruvaw jistgħu dan mument b'xi mod kif ngħid nagħmlu ftit aktar ħelu jisu innaqsulu l-krudeltà tiegħu. U ngħidu pereżempju Ġesu Alla tiegħi li xtlaqtni kienet jikkwota Salm 22. U hekk hu jibda s-Salm 22 Alla tiegħi li xtlaqtni u ġieli ngħidu ma dak is-salm imbagħad fl-aħħar jispiċċa b'dak li qed jgħidu li qed jafda f'Alla li qed ifaħħru. U li Ġesu kellu f'moħħu dan kollu waqt li qed imut li jista' jkun. Però fil-verità is-salmi kollha jispiċċaw b'dan il-mod. Kull salm prattikament jispiċċa b'għana ta' tifħir lil Alla, ta' tberik lil Alla, kollha kemm huma. Allura naħseb m'għandniex għax innaqsu mill-qawwa ta' dan il-mument. Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Ġesu qed jidħol fil-mument tal-abbandun. Qed jidħol qed jagħmel l-esperjenza tal-bniedem li huwa l-aktar il-bogħod minn Alla minħabba l-kruwa ta' dnub u li ma kien għamel l-ebda dnub. Għaliex jekk irrid immur niġbor lil xi ħadd minn ġobir, jien irrid ninżel fil-bir. U Ġesu dak li jagħmel għaqqat lil Alla ma' dak il-fond tad-disperazzjoni. U d-disperazzjoni ta' hawnhekk ta' Ġesu mhux skandalus imma huwa l-aktar għajta ta' mħabba lejja għax qed jieħu fuqu l-għajta tal-iddisprat biex issa l-ebda id-disprat ma jista' jmut waħdu jew abbandonat. Għax Ġesu kien jetem pass aktar l-isfel fl-abbiss tiegħu. L-abbiss li daħlu fih xi ħadd, forsi għax huwa il-ġust it-torturat bħal Ġesu, għax il-ġusti dejjem jispiċċaw it-torturati, imma forsi għax tħallt fih minħabba fija, minħabba dak li għamilt jien u d-dnub tiegħi. Aħna quddiem id-tbatija għandna diffikultà serja. Ġesu jagħtina dawl ġdid minn kif naqrawha. Id-dawl tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Imbagħad jittiċċarrat il-portiera tat-tempju, il-portiera fejn kienet isu żomm moħħbi lil Alla, issa tiċċarrat totalment għaliex Alla wera lilu nnifsu issa totalment fil-mulej Ġesu, u għal din ir-raġuni iċ-ċenturjun jista' jgħid dan il-bniedem kien tassew bin Alla. Hija l-istqarrija li qed jagħmel prattikament l-Evanġelista Marku li nagħmlu aħna bħala nsara. Aħna nemmnu f'Alla illi imut
li jidħol fl-aktar parti mudlama ta' ħajti biex ikun hemm miegħi u jsalvani minnha. Biex nikkonkludi, nixtieq nagħmel aċċenn ċkejken għall-mument tal-qawmien. Interessanti illi hawn din il-frażi x'ħin in-nisa imorru fil-qabar u jaraw anġlu bil-qiegħda liebes l-abjad. Hawn min jgħid li kien Ġesu stess, għaliex l-anġli ġeneralment ma jkunux bil-qiegħda u lanqas lebsin l-abjad. U dan ir-raġel li hemm fil-qabar lin-nisa jgħidulhom din is-sentenza. Qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li kien imsallab, għamm il-mewt mhuwiex hawn. Il-frażi li kien imsallab fil-Grieg hija partiċipju perfett. X'jiġifieri? Meta wieħed juża l-partiċipju perfett jew il-perfett, il-perfect tense, ikun qed jirreferi għal azzjoni fil-passat illi għada isseħħ fil-preżent. Azzjoni fil-passat li tibqa' sseħħ illum u dejjem. Allura dan iż-żagħżugħ ġol qabar qed jgħid qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li għadu imsallab. X'jiġifieri? Ġesu ta' Nażaret li qam mill-mewt imma il-pjagi tiegħu għadhom parti minnu, parti integrali minnu. Xena simili jagħmilha Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan fejn jurihom idejhu ġenbu. ċoħ l-imqajjem għadu bil-pjagi. Dan xjuri. Juri li l-pjagi ta' Ġesu huma eterni. Din għalina x'tgħidilna? ċo tgħidilna illi fil-misteru ta' Alla u fl-imħabba tiegħu il-pjagi ta' Ġesu u forsi xi ftit anke tiegħi dawn se jiffjorixxu. Dawn Alla se jdaħħalhom bħala ħaġa waħda fil-misteru tiegħu. ċo id-batija tiegħi kapaċi tinbidel u tiffjorixxi. U Alla x'inħajħares lejja u se jiġġudikani fl-aħħar ta' żmien, jiena se narah kif bil-pjagi se jkun dan Alla bil-pjagi illi sejjer jiġġudikani. Jammaġni il-tmissi l-qalb. ċo jiena ħajġġudikani bniedem illi għadu jġor fuq il-pjagi, il-sinjal suprem tal-imħabba tiegħu lejna. Naħseb nistgħu nifqu hawnhekk għax min jaf kif għajjejtu il-Vanġelu jispiċċa żewġ versi wara f'16:8 għaliex hemm konklużjoni li hija miżjuda. Interessanti li l-Vanġelu ta' San Mark jispiċċa b'dan il-kliem. U sejjer il-Galilja qabilkom taraw hemmhekk kif kien qalilkom, imbagħad jispiċċa. Huma ħarġu l-barra u tbiedu bġerja waħda mill-qabar għax kellhom roda fuqhom u baqgħu mbelħin bil-biża' u ma qalu xejn lil ħadd għax beżgħu. U l-Vanġelu jispiċċa hemmhekk. Imbagħad ma' żmien żidulu biċċa kif naqraw fil-Bibji tagħna. Imma interessanti immens kif jispiċċa hawnhekk. Għaliex issa fidejja jien se nagħmel b'din l-aħbar. In-nisa ma qaluwiex mid-dera, imma jien se nagħmel se nilqaħħa se nħabbarha jien, allura l-ballun jispiċċa fil-kamp tiegħi. U hija xi ħaġa li aktarx l-awtur Mark jagħmel apposta biex jikkonvolġi totalment lill-qarrej. Grazzi, Father Noel. Kien ħoss li daħħaltna f'da żmien ħafna iktar. Kal-pandemija ma tantx ħallitna ngħixu da żmien sew. Imma din l-ewwel session li kellna kien vera li Anthony nara fiktar tal-vjaġġ li għamel Ġesu. Issa ħannaddu għal-ħin ta' mistoqsijiet. Forsi naħħu all-right. Mela, min jixtieq jistaqsi xi mistoqsija kemm jiktibha fiċ-chat but Father Noel jirrispondi. Father Noel, forsi sakemm joħroġ l-ewwel mistoqsijiet. Fil-bidu tat-talk tiegħek semmejtilna li ħaterġa' tmur għall-Lażru u għall-mara li tat kollox. Għal żewġ personaġġi. Semmejt li semmur ftit għal Bartimew Lama u l-armla illi tat kull ma kellha. Żewġ affarijiet żgħar.
fis-sens li l-Evanġelista qiegħed jipproponi lil Bartimew bħala l-mudell tal-fidi. ċoħed jgħidilna li tara tas-sew huwa li timxi wara Ġesu fit-triq. U dik it-triq se twassal lil Ġesu lejn Ġerusalemm. U minn hawn ġie moħħra Bartimew x'se jara lil Ġesu msalla. Mhux hekk biss interessanti li f'dik il-qari Ġesu jagħmel mistoqsija lil Bartimew jgħidu xi tridni nagħmillek? U hija l-istess mistoqsija li Ġesu jagħmel eżatt qabel lil Ġabu u lil Ġwanni li rridu joqogħdu fuq il-lemin u fuq ix-xelluk tiegħu jgħidu li xi tridni nagħmlilkom li noqogħdu fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. Allura minn banda għandek il-Ġabu u Ġwanni li jridu jikbru, li jridu jidaħlu jibqgħu għaddejjin bil-loġika u l-mentalità tad-dinja, imma mbagħad hemm dan ir-raġel li jgħidlu li nara mulej, li nara. U li tara jfisser li tara lil Ġesu imsallab għax ħajibqa' mixi warah fit-triq. Imbagħad forsi minuta żgħira fuq il-kwistjoni tal-armla li tat kull ma kellha biex tgħix. Il-kwistjoni għandha x'taqsam mal-fatt li l-Lut kellhom tradizzjoni illi l-mulej joffrulu il-bikri, l-ewwel frott. X'jiġifieri? Meta jien noffri lil-mulej l-ewwel frott, inkun qed inqiegħed li nnifsi totalment f'idejn Alla. Għax jekk jien nagħti l-ewwel frott tal-art, l-art ma nafx se terġa' tagħmel frott ieħor. Jekk jien nagħti l-ewwel ħaruf lil Alla, jien ma nafx jekk hux ħaterġa' jkollha ħrief in-naġa tiegħi. Allura meta qed noffrih lil Alla, jien qed ngħidu mulej kollox f'idejk, qed nafdak totalment. U l-istess tagħmel l-armla għax tagħti kull ma kellha biex tgħix. Dawn it-tnejn huma mera ta' Ġesu. Grazzi. Għandna l-ewwel mistoqsija minn Jacqueline Nicolosi. How would you suggest that we portray the passion to the youths, especially during these hard times and through online lessons? We follow year 7s, youths at Shira and are preparing them for confirmation. Kif nipproponuha lil dawn qed nifhem huma studenti ta' Form 2 bew wieħed ieħor jew Form 1. Form 1. Form 1. Għandhom 11-12. 11-12. Jiena nimmaġina li jekk wieħed jaqbad ċertu siltiet tista' tgħin fis-sens li tara pereżempju f'Ġesu il-fatt tat-tradiment u kif ġib ruħu. Tara lil Ġesu kif qed jiddilja mal-biża' u mal-emozzjonijiet tiegħu. Allura xi ftit naħseb nipprova inqabbel forsi xi ftit ma nafx ta' jien li qed jiġini f'moħħi issa u bl-ebda mod ma jien xi espert. Imma li nqabbel xi ftit il-ħajja ta' Ġesu ma' sitwazzjonijiet li jistgħu jkunu reali għalihom u biex inħossu lil Ġesu li huwa għex bħalna, għex sal-aħħar magħna u li jagħtina tama ġdida. Ma nafx pereżempju jiġini f'moħħi l-idea li aħna qisu għandna f'moħħna li ma nistgħux niżbaljaw, irridu nkunu dejjem Superman, irridu dejjem nidhru sbieħ qawwija. Imma Ġesu midera jagħtina ċans pereżempju niżbaljaw, jagħtina ċans li nkunu fqar għax hu jibqa' faithful lejna. Dik il-ħaġa inħoss li tfal li qegħdin jikbru issa dejjem iffissati fuq kif qed jaħsbu fuqhom l-oħrajn, importanti li nkun daqs l-oħrajn jew aktar, importanti ma nidirx dgħajjef. Tista' tgħinna nindunaw xi ftit aktar kif Ġesu jgħinna nkunu dgħajfa, ċkejkna, xi kultant niżbaljaw. Allura din ħaġa nifhem li għandha tgħin lilna nkun inħossuna ftit aktar at ease u at peace. Jien kieku naħseb naqbad xi sitwazzjonijiet jisu konkreti tal-ħajja tagħhom, inqabbilhom xi ftit ma' Ġesu, bl-iskop imma mhux illi sempliċement aħna ħannimitaw lil Ġesu, daqskemm Ġesu jagħtina l-permess li nkunu dgħajfa u fraġli, Ġesu jgħix u għex din id-tbatija tagħna qiegħed qribna u li Ġesu jħobbna f'dawn il-mumenti wkoll, anzi iktar. Jiġini f'moħħi dan jien imma nimmaġina kemm hawn aktar minnkom milli kapaċi tirrispondu aħjar minni. Kieku naqbad xi mument żgħar u nqabbilhom mal-ħajja tagħhom. Grazzi ħafna tajtni idejat, grazzi. Thank you. Forsi hawn xi mistoqsijiet oħra?
anke reazzjonijiet forsi forsi. Di l-aħħar ħaġa li għad Father jagħtina permess inkunu fraġli. Ja xaħġa ma tantx nitkellmu fuqha kważi. Dejjem anzi f'moħħna qiegħda bil-kontra. Dejjem ikunu l-aħjar, ma nistgħux infallu kważi. Din il-ħaġa, forsi sakemm ikun hemm mistoqsijiet oħrajn, it-tajba li aħna mbagħad tixħitna fit-triq perikoluża għaliex aħna għandna f'moħħna li rridu nkunu tajbin, qawwija u heroes insomma. U billi aħna ma jirnexxilniex inkunu hekk, x'nagħmlu? Nibdew inħarsu lejn id-difetti u l-ħażen tal-oħrajn. Biex hekk almenu jiena nħossni ftit, okej, isma' almenu minix ħażin daqs dak, jew inħares lejn il-ħażen tal-ieħor biex ma nħares lejn tiegħi. Għax f'moħħi x'għandi, appuntu f'moħħi għandi li jiena ma nistax inkun dajjef u fraġli, irid inkun dejjem on top speċi, dejjem l-aqwa li nista' nkun. Il-problema li apparti li noqgħod naħseb hekk il-ġudizzju fuq ħajkun veru ġudizzju kattiv u qed nagħmel minn kollu moħqrija miegħi. Il-problema li billi jiena din il-ħaġa tajjini, mbagħad nitfaħħa nħares lejn id-difetti tal-oħrajn, nikkundanna u niġġudika. U twassal bi. Ġesu allura jitjieħ l-isla minn dan kollu. Għaw żewġ mistoqsijiet oħra. Nantema, if I understood correctly, you mentioned that if Jesus came down from the cross, he would still be faithful to God. Can you explain why? Le, naħseb inftijem ħażin, le ma rridx ngħid hekk, fis-sens Ġesu ma jinżilx minn fuq is-salib appuntu biex ikun faithful totalment u sal-aħħar. Li kieku niżel qed jgħid isma' jiena ħabbejtkom sissa imma minn hawn le mhux ħanħobbkom aktar. Ma tistgħux titolbuni kollox anke ħajti, jiena ħanħobbkom sa ċertu punt. Mentri Ġesu dik il-ħaġa ma jagħmilix. Li kieku niżel minn fuq is-salib ma kienx ikun faithful totalment lejna u lanqas lejn mid-dera l-pjan tal-missier. Pjan tal-missier kien li Ġesu jħobb sal-aħħar u li jingħaqad mal-bniedem f'kull sitwazzjoni tiegħu sal-aħħar. Skużani jekk inftemt ħażin. Thank you. Soqsi oħra minn Sister Rachel, grazzi ħafna Father. Ir-riflessjoni li għandna bżonn il-ħin biex nidħlu fil-fond tagħha għax profondament jalla nħalluha tinżel f'qalbna u tmiss lilna biex nkunu nistgħu nwaslu għal l-oħrajn bil-kelma imma aktar u aktar bl-eżempju, grazzi, tal-mistoqsija su. Ringrazzjak. Però kemm importanti li Sudan vera smajnija u ħafna drabi kemm nisimgħu affarijiet imma maħniex kapaċi nifqu fuq dak li smajna, nirriflettu, nieħdu nota żgħira u neħdu anke fit-tarf. Tant imdorrijin niġru li ma ninżlux fil-profond. Jiena dak li provajt nagħmlu li sempliċement nagħti ċertu hints ċkejkin, ovvjament ħafna blaġla u jisu kont ftit kumbattut jekk innaqqas l-affarijiet biex jisu nifqu aktar fuq ħaġa waħda. Imma żied li jisu nipprova naqsam magħkom diversi affarijiet minn ħafna oħrajn li wieħed seta' jagħmel. L-idea li wieħed imbagħad ikompli xi ftit aktar jirrifletti fuqhom b'mod personali u japprofondihom fil-ħajja tiegħu. Forsi kumment tal-aħħar ma x'intrid twaqqafni huwa l-fatt li Ġesu x'ħin iqum mill-mewt it-tħabbira tal-Vanġelu li ħammur il-Galilea qabilkom, tarawni hemmhekk. Qed jgħidha proprju dak ir-raġel l-Anġlu sejjer il-Galilea qabilkom, taraw hemmhekk kif kien qalilkom. Interessanti li l-ewwel ħaġa li Ġesu jgħid wara l-qawmien jew li qabbad il-min jgħid biex ngħidlek hija isma' business as usual kważi. Ħammur il-Galilea qabilkom, ħaniltaqgħu hemmhekk, hija ħankomplu. Kif ħankomplu wara dan kollu li ġara? Fis-sens wara dak kollu li għamilna ħankomplu. Xi ftit jagħmilha San Ġwan meta jgħid l-istess
Ġesu jgħid lil-Maddalena mur għand ħuti u jgħidilhom. Wara l-qawmien l-ewwel kelma b'riferiment għall-apposti li kienu tradewh ċaħduh ħalleħu waħdu hija mur għand ħuti. Mur għand ħuti. Dawn huma ħutu, aħna ħutu min jiġħdu. U sabiħ anke riferiment lejn il-Galilija, ġejjin ħammur il-Galilija qabilkom. Il-Galilija huwa l-pajjiż tal-pagani, tal-barranin. Il-Galilija għandha din l-idea l-post tat-taħlit u tal-barrani. U Ġesu hemmhekk se jmur jiltaqa' magħna, fejn jiena barrani għalih fid-dubji tiegħi, fil-beżat tiegħi, fl-inċertezzi tiegħi, fil-miżerja tiegħi. Barra minn hekk il-Galilija tfisser il-ftuħ u xekk tal-Vanġelu anke għal kulħadd. Xi ħaġa. Mela, għaw mistoqsija oħra, Father, tista' telabra ftit fuq kif tagħti guilt tiegħek lill-Alla, speċi biex ma toqgħodx tħossok guilty żejjed. Għax semmejt guilt tajba ma guilt li mhux daqshekk tajba, can you further explain this, please? Prattikament naħseb għandha ħafna x'taqsam mal-ħars din il-ħaġa, fis-sens illi jiena nista' quddiem żball nuqqas li għamilt jiena f'dan il-każ, jew nażel li nħares lejja biss. Allura lejn dak li għamilt jien, lejn il-konsegwenzi tiegħu, fejn żbaljajt, ma kienx missni għamilt hekk, imbagħad allura rrid nikkundanna lili nnifsi, rrid nipprova ma nafx se nagħmel, jiena kelli idea tiegħi nnifsi li issa waqgħetli u indemin ta' mija qiegħed inħares lejja biss lejn dak li għamilt, lejn fejn suppost kont u ma kontx. Dak huwa il-guilt waħdu li huwa negattiv. Il-sens ta' dnub, xo il-guilt hija biex ngħidlek il-guilt tajjeb huwa li jiena nħares lejja imma f'daqqa waħda nħares ukoll lejn Ġesu u l-imħabba tiegħu. Ġifieri f'daqqa waħda jiena qed ngħid qed inħares lejja biex u aktar ma ninduna kemm żbaljajt x'ħin jien ħanħares lejn Ġesu aktar ħaninduna kemm iħobbni u kemm qed jaħfirli. Allura s-sens ta' dnub veru huwa din il-ħarsa li titla minn ħarsi suq inħobb nsejħilha jien fuq biss għal ħarsa lejn Ġesu wkoll u lejn l-imħabba tiegħu. Titlob ftit kuraġġ għaliex aħna xi kultant ma naċċettawx li xi ħadd iħobbna b'mod grattwit b'dan il-mod. Imma hija l-unika mħabba li ssalva u teħlisna fil-verità. U jekk, pereżempju fil-bit tal-Qudies, meta aħna nħobbu ngħidu nistqar l-Alla jew ħanarfu ħtijietna, ma sew importanti li naraw wkoll b'dan il-mod li mhux sempliċement il-mument fejn jisu nitnaddaf u għalhekk Ġesu se jilqani, huwa importanti li jiena nippreżenta ruħi lil Ġesu bl-aħjar mod, bla dubju. Imma l-idea trid tkun ukoll naħseb li jiena aktar ma ħaninduna u nara f'ħtijieti, jiena aktar ħanapprezza issa kemm hu kbir id-dol li se nirċievi li dan Ġesu ħajnata lili b'dawk in-nuqqasijiet tiegħi. Għandna mistoqsija oħra minn Michela Ċoffi. Father, f'Mark 15:34 meta Ġesu jgħid Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Fil-verżjoni ta' San Mattew San Luqa naraw bħala Eli, mentri f'ta' San Mark narawha bħala Eloi. Hemm xi differenza aktar profonda fil-lingwa Lodija kif inhu msejjaħ Alla? Le, sempliċement waħda bl-Ebrajk u l-oħra bl-Aramajk. Hija l-istess ħaġa. Okay. Sa fenna fien, forsi. Mela. Ma jidix li xi mistoqsijiet oħra. Father Noel, grazzi tal-ħin, grazzi tal-dak li qsamt magħna, daħlet waħda. Mela, hemm xi tifsira l-fatt li l-qawmien skoprew in-nisa. Di xi ħaġa sabiħa immens. Qabel xejn għalkemm fil-Vanġelu mhux dejjem jidhru daqshekk, imma ma' Ġesu kien hemm dejjem in-nisa. Din toħroġ ħafna qawwija fil-Vanġelu skont San Luqa u li n-nisa huma parti mid-dixxipulat ta' Ġesu daqs id-dixxipli l-oħrajn. Dik hija xi ħaġa skandaluża għal dak iż-żmien, ir-rabbi kienu jgħoddu miegħu l-irġiel. Ma Ġesu kien hemm in-nisa bid-dera.
Imbagħad f'dan il-każ kien hemm in-nisa li baqgħu faithful sal-aħħar lejn Ġesu b'xi mod u rridu jmorru biex jidilkuh għad-difna tiegħu għaliex kollox kien sar blaġla mid-dera għax kien sar il-ħin għal-lejt u rridu jidfnu malaj. Allura n-nisa x'għamlu stennew is-sibt jgħaddi għal-fatt li s-sibt ma stajtx tagħmel xejn fih u kmieni mas-sebt tal-ħadd kienu sejrin biex jidilku u jagħtu ġieħ lill-ġisem mejjed ta' Ġesu. Il-fatt illi il-qawmien u imxandar l-ewwel lin-nisa hija wkoll skandaluża b'mod sabiħ, skandaluża fis-sens illi fil-mentalità ludija ġeneralment mara ma kienx tiġi permessa li tagħti xhieda, ċoe x-xhieda ta' mara ma kienx tinstema', ma kienx xhieda li meqjusa ta' valur kredibbli. Allura interessanti li il-qawmien, l-ewwel xhieda tal-qawmien huma nisa. Din il-ħaġa tgħid apparti l-għażliet ta' Alla, imma turi kemm ir-rakkonti tal-qawmien huma rakkonti anke veri, reali, li kieku jiena ludi rid nikteb ġrajja fittizja. Kont b'xi mod ħanejt li x-xhieda tal-qawmien huma nisa, meta x-xhieda tagħhom ma tiġix emnuta, ċoe mhix xhieda meqjusa kredibbli. Imma ir-rakkont tal-qawmien jażlu n-nisa għax kienu nisa li marru hemmhekk, m'hemmx raġuni oħra, u kienu huma x-xhieda tal-qabar vojt, imbagħad fil-każ ta' Ġwanni ta' Marija li tiltaqa' ma' Ġesu eċċetera. Imma infatti lin-nisa pereżempju imorru għandhom ma jemnuhomx id-dixxipli għal bidu jgħidu għanet ħawdu. Għax hekk kienu meqjusa ġeneralment, huwa rakkont is-sabiħu l-għażliet ta' Alla sorprendenti u anke hija prova oħra tal-verità tal-ġrajja tal-qawmien. Thank you. Forsi mistoqsija tal-aħħar xi ħadd għal 5 minutes fil-każ. Mela, jidher li m'hemmx mistoqsijiet, grazzi Father Noel. Vera kienet session interessanti u formattiva. I'm sure li kulħadd apprezza. Aħna niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għat-tieni session ta' din is-serje u ħajkun qed jagħti x-sharing tiegħu Father Martin fuq il-liturġija waqt il-ġimgħa waqt. Ovvjament issa dis-sena millum skoprejna li mhux ħajkunna liturġija flimkien. Nibqgħu nżommu xulxin updated. Ikolkom bżonn xi għajnuna vis-à-vis pastorali kif tistgħu toħorġu iktar affarijiet online, kellmu lilna tal-MCYN jew tal-KDZ u naraw kif nistgħu ngħinukom. Grazzi lil kulħadd u good evening.